Don Bosco mux għaddi jiselli l-problemi għafxinuma. Mitforija, sakemmiet problemi kienu parti integrali minn ħajtu. Pero li tal-qotniju illi ma kienx il-vitma. Imma kien dak li prova jiex fis-sitwazzjoni diffiċli li kellu. U Don Bosco nexxilu mhux biss joħroġ mill-problemi, imma sar protagonist u sar persuna ta' inizjattiva u kreattiv. Bis-saħħa tal-enerġija li kellu u bil-fidi qawwija li kellu f'Marija u fl-Ewkaristija. La Ġesu qiegħed miegħi ħajr nexxili. Dak huwa motto sabiħ. Don Bosco ħalilna legat ta' familja kbira, tal-familja Salesjana, mxerda madwar id-dinja kollha. U għalhekk bħalma f'kull familja, kull membru għandu rwol biex l-aqda u l-imħabba fil-familja tibqa' hemm, daqstant ieħor aħna lil kol kemm aħna membri tal-familja Salesjana għandna nagħmlu eżami ta' kuxjenza u naraw kemm int u jien qegħdin innislu aqda f'din il-familja, kemm intu jien qegħdin innislu imħabba f'din il-familja, kemm intu jien qegħdin inġibu l-maħfra f'din il-familja, kemm intu jien qegħdin nikkollaboraw flimkien f'din il-familja. Għaliex kemm il-darba dan qed iseħħ, il-familja Salesjana tkompli tissaħħaħ, tkompli tikber u l-messaġġ li Ġesu rid iwassal permezz ta' Don Bosco ikompli jasal permezz ta' ciò kontana. Hija tiġi biex ngħidlek modi mhux biss bħala tifkira storika, però wkoll bħala proposta ta' ħajja u dan narawh ukoll f'ħafna żgħażagħ illi fil-mixjel qegħdin jagħmlu fl-akkumpanjament qegħdin ukoll jagħżlu madwar id-dinja illi anki huma jsiru Salesjani ta' Don Bosco.